speċjali ġu jifirħu rajja u l-anġli wkoll. U bil-kant sabiħ tagħhom waslu glorja lill-Alla u paċi lill-bnedmin kollha. Lejlet il-miliet iltqajna ma' 7 tfal libsin ta' qniepen. Tfal li fidejhom ġiet fdata l-priedka tal-miliet għal din is-sena waqt il-quddies ta' nofs il-lejl organizzata mill-Uffiċċju tal-President. 7 qniepen li jirrappreżentaw is-7 noti mużikali li fil-lejl tal-miliet iridu jwasslu messaġġ lin-nies li b'kelma taf tweġġa' u taf tferraħ kif spjegalna l-kittib u direttur tal-priedka Giovanna Attard. Il-messaġġ huwa sempliċi, aħna hawnhekk se jkollna 7 qniepen illi ħajdoqqu il-ħoss tagħhom u se jirrakkontawlna barra l-ġrajja ta' Betlem kif għandna noqogħdu attenti meta niftu ħalqna, meta nitkellmu, meta ma nitkellmux għaliex nafu nweġġgħu minflok ma nagħmlu l-ġid. Fil-Konkatedral ta' San Ġwan it-tfal spjegaw kif hija x-xewqa tagħhom li jagħmlu din il-priedka. Hija l-ewwel darba tiegħi u vera eċċitata għal-lejla u hekk li ħannagħmluha ma' xulxin u jisna meta ntqajna u mbagħad sirna familja waħda. Oħrajn kienu xurtjati biżżejjed u jingħataw l-opportunità jagħmlu l-priedka tal-miliet għat-tieni darba. Le kont għamilt kelli 3 snin ukoll. Il-mostni ċasanka li għamilt ħbib ġodda wkoll. Sentej ilu kont għamilta fil-parroċċja tiegħi, imma di sena ġitni l-opportunità allura attiva. Fost it-tfal spikka sens ta' għaqda, ferħ u eċitament li blajnuna tal-allima u l-ġenituri tagħhom jipparteċipaw fil-quddies ta' nofs il-lejl. Yes, sal-bepi. Esperjenza sabiħa li tagħmel priedka tal-miliet ħadd pjaċir. Eċitat, ħafna u ferħan ukoll. Il-priedka tal-miliet bla dubju hija l-iktar parti mistennija fil-quddies ta' nofs il-lejl, quddies li matula niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu Bambin.